ويوصلنا على الحياة دي. Gloria in excelsis Deo.
nitolbu. U Alla inti tur id-dawl tal-verità tiegħek lil dawk li jitbedu mit-triq it-tajba u bekk tajnhom jerġgħu jisibuha. Għamel li kull min jistqar li hu nisrani ibjat minnu kull ma jtebba lil dan l-isem u jfittex biss dak li għamillu ġieħ. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Arem il-ktieb ta' Deuteronomju. Mose kellem il-poplu tiegħu u qal: Isma' leħen il-mulej Alla tiegħek biex tagħmel l-ordnijiet u d-digreti miktuba fil-ktieb ta' din il-liġi. U terġa' lura għand il-mulej Alla tiegħek qalbek kollha u bruħek kollha. Għax dan l-ordni li qiegħed nagħtik illum mhuwiex xi ħaġa qiebsa għalik jew li ma tistax tilħaqha. Mhuwiex ordni li qiegħed fis-sema biex tgħid min se jitla'lna fis-sema u jġibulna ħalli nagħtu widen għalih u nobduh. Anqas ma hu ordni l-hemm il-baħar biex tgħid min se jmurilna l-hemm il-baħar u jġibulna ħalli nagħtu widen għalih u nobduh. Għax il-kelma qrib ħafna tinsab fuq fommok u f'qalbek biex tobdija. Il-kelma tal-mulej. Jien it-talba tiegħi lejk nerfaħħa f'ħin tajjeb mulejja. Fil-kobor ta' tjubitek weġibni, o Alla. Fis-sewwa tas-salvazzjoni tiegħek weġibni mulejja għax jien tjubitek mill-aħjar. Fil-kobor tal-ħniena tiegħek dur lejja. Ma jien imsejken u batut. Terfani o Alla is-salvazzjoni tiegħek. Infaħħar bajnejja isem il-mulej. Unkabru bratt il-ħajr. Jaraw hekk imsejkna u jifirħu u qalbkom tgħix intom li tfittxu lil Alla. Għax jisma' f'qajrin il-mulej u ma jistmelx l-imjasrin tiegħu. Għax Alla jsalva l-Sion u jibni l-bliet ta' Ġuda. Jgħammar hemm u jagħmluha tagħhom u liet il-qaddejja tiegħu jirtuha u dawk li jħobbu l-ismu jagħmru fiha.
nilqgħu il-kelma ta' Alla mhux bħala kelma ta' bniedem, imma bħala kelma ta' Alla kif tassew. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Dak iż-żmien wieħed għaref fil-liġi u biex iġarrab lil Ġesu staqsih: Mallem, x'nagħmel biex niret il-ħajja ta' dejjem? Qallu Ġesu: fil-liġi x'hemm miktub, int x'taqra fiha? U dak wieġeb: int għandek tħobb il-mulej Alla tiegħek qalbek kollha u bruħek kollha u bil-qawwa tiegħek kollha u b'moħħok kollu l-proxmu tiegħek bħalek innifsek. Qallu Ġesu: sewwa weġibt, għamel hekk u tgħix. Iżda dak biex juri li kellu raġun qal lil Ġesu: u l-proxmu tiegħi min hu? U Ġesu reġa' qabad jgħidlu: wieħed raġel kien nieżel Ġeriko minn Ġerusalemm u waqaf idejn il-ħallilin. Dawn eżżawh biċruħ bis-swat u telqu u ħallewh nofsu mejjed. Inserta kien nieżel qassis minn dik it-triq u raħ, għadda minn mal-ġenb u baqa' sejjer. Hekk ukoll wieħed Levita meta wasal hemm u raħ għadda minn mal-ġenb u baqa' sejjer. Imma kien għaddej minn hemm wieħed Samaritan. Wasal ħdejh, raħ u tħassu. Resaq lejh dewwilu l-ġrieħi biż-żejt u l-inbit u rabathomlu. Imbagħad tellew fuq il-bima tiegħu, waslu f'lukanda u ħaħsibu. L-għada ħareġ biex tgħin flus, tom lil tal-lukanda u qallu: uħsibu jekk tonfoq xi ħaġa iżjed inroddilek jien meta nerġa' ngħaddi. Minn dawn it-tlieta, int min jidhirlek li ġib ruħu ta' proxmu ma' dak li waqaf idejn il-ħallilin? Min ħenna liħ, wieġbu dak. Qallu Ġesu: mur u għamel hekk int ukoll. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu li għadna kemm smajna silta sabiħa ħafna u unika għal-Vanġelu ta' San Luqa inħossa li hija messaġġ attwali u urġenti imma messaġġ ukoll sabiħ u ta' kuraġġ għalikom membri eżiż tal-Korp tal-Pulizija. Fil-figura ta' dan is-Samaritan li aħna insejħulu is-Samaritan it-tajjeb għaliex dak li jagħmel fil-parabola jirrakkonta Ġesu isir eżempju għalina, fil-ġesti tiegħu faċli tara il-ħidma tal-Korp tal-Pulizija. Ġesu qed jipprova jispjega lil wieħed għarref fil-liġi min hu l-proxmu tiegħu. U jirrakkontalu din il-parabola.
ta' wieħed li safa vittma ta' serq u ġie mneżża bil-vjolenza ta' ħaddieħor mid-dinjità tiegħu. Ġie mbiċċer biswat u mitluq nofsu mejjed. Injaf kemm il-darba fil-ħidma tagħkom tiltaqgħu ma' sitwazzjonijiet simili. L-ewwel impatt huwa tagħkom li tiltaqgħu mal-vittmi tal-vjolenza, mal-vittmi tal-ħruxija tal-għejra u anke tar-reba. Ġesu jitkellem dwar żewġ persuni li l-atteġġjament tagħhom huwa ta' x'importani, din mhix problema tiegħi. Inserta kien niżel qassis minn dik it-triq, ra lil din il-vittma, raħ, għadda minn mal-ġenb u baqa' sejjer. L-istess ukoll il-Levita li mhuwiex saċerdot imma mill-istess kasta tas-saċerdoti. Meta wasal ħdejn din il-vittma tal-vjolenza u tas-serq, jara għadda mill-malġenb u baqa' sejjer. Ir-rwol tal-pulizija huwa totalment differenti. L-ewwel stedina tiegħi lilkom illum hija stedina ta' inkoraġġament biex quddiem il-vjolenza qatt ma taraw u tħarsu lemm. Qatt ma jkollkom il-ħarsa tal-indifferenza. Imma f'membru tal-korp li jagħmel ġieħ lill-korp irid ikun hemm dan l-istint li jirreaġixxi b'reazzjoni ċivili imma soda. U hawnhekk jallimna ħafna is-Sammaritan li jsemmi Ġesu. Wasal ħdejh ja Ġesu, raħ u tħassru. Il-kelma tħassru huwa sentiment qawwi ħafna, huwa sentiment vixxerali li joħroġ mill-profond tal-qalb, tar-ruħ u tal-moħħ ta' dan is-Samaritan. Huwa sentiment ta' kompassjoni. Huwa sentiment li ġal lil dan is-Samaritan u jiena nawgura wkoll lil kull membri tal-korp quddiem il-vittmi tal-vjolenza u tal-krimini li jkollhom din il-kompassjoni, li jkollhom din il-ħeġġa li jkunu strumenti tal-ġustizzja u tal-ordni li huwa essenzjali għal ħajja ċivili tal-Istat. Mhux biss tħassru, resaq leħ, dewwilu l-ġrieħi biż-żejt u l-imbit u rabathomlu u mbattelu fuq il-bima tiegħu, waslu f'lukanda u ħassibu. Kemm tkun ħaġa sabiħa u jiena perswas li dan huwa minnu li fil-membri tal-korp tal-pulizija is-soċjetà tagħna tara fil-dawk il-persuni ġenerużi li kapaċi jersqu lejn il-vittma tad-delitti b'kompassjoni, b'rispett u b'dinjità. U waqt li jaqdu dmirhom iwasslu iż-żejt u l-imbit tal-ġustizzja mibnija fuq il-verità u jagħmlu dak kollu biex kull min hu milqut mill-egoiżmu vjolenti ta' ħaddieħor ikollu ħajt ta' kenn u min jipproteġih.
Is-Samaritan it-tajjeb ma ħax ħsieb lil dan ir-raġel vittma tal-vjolenza ta' ħaddieħor billi sempliċement poġġih f'lukanda u telaq. Ħaħsibu, għamel lejl miegħu, idewwieħ, jikkurah. U l-għada ħareġ biex tgħin flus, tom lil tal-lukanda u qallu ħu ħsiebu. Jekk tom fuq xi ħaġa iżjed, irrodilek jien meta nerġa' ngħaddi. Dan il-ħsieb ifakkarna li aħna rridu nagħtu kont ta' kif nagħmlu id-dover tagħna ta' servizz lis-soċjetà. Ħu ħsiebu. Dan huwa l-kmand tal-mulej li jagħti lil-leaders fis-soċjetà, lilkom membri tal-Korp tal-Pulizija, fuq kull ċittadin Malti u Awċi. Ħu ħsiebu, ħu ħsieba. Meta nerġa' ngħaddi fil-jum tal-ġudizzju, jekk tonfoq xi ħaġa żejda inroddilek. Imma jekk inti biex infakkar parabola oħra li Ġesu isemmi skont il-Vanġelu ta' San Luqa, minflok tieħu ħsieb il-min għandek fid-dar, tisker u tibda tabbuża min qiegħed fid-dar. Meta jiġi lura is-Samaritan it-tajjeb li huwa l-mulej stess jitolbok kont tal-abbuż tal-poter tiegħek. U allura il-Korp tal-Pulizija l-accountability tiegħu mhux biss lill-bnedmin, imma lill-Alla wkoll. Ibqgħu ożżuh il-motto tagħkom Domine dirige nos. Hija talba. Mulej, mexxina inti. Aħna għandna bżonn il-leaders tad-demm u l-laħam. Għandna bżonn l-istat li jagħmel il-liġijiet. U l-Korp tal-Pulizija huwa parti minn dan il-mekkaniżmu li permezz tiegħu l-istat jassigura l-ordni soċjali, il-paċi pubblika, id-dinjità u d-drittijiet ta' kull persuna umana. Imma jekk aħna ninsew li hemm ħallieq li lilu jridu nagħtu kont ukoll, allura tisfaxxa id-dinjità taċ-ċittadin. Għax iċ-ċittadin għandu dinjità li mhux biss garantita mill-Kostituzzjoni, imma ġejja mill-fatt li hu maħluq jew hija maħluqa xbija talla. U għad jerġa' jiġi l-ħallieq u jitlob kont minn kull wieħed u waħda minna ta' kemm ħadna ħsieb xulxin. Ħu ħsiebu, meta nerġa' ngħaddi inrodlok jien. U allura kienet ovvja ir-risposta ta' Ġesu għad-domanda tal-għarif tal-liġi min hu l-proxmu tiegħi. Jiena nawgura li l-kull membru tal-Korp tal-Pulizija, mod speċjali il-membri żgħażagħ li qed ikunu huma l-leaders, li mhux biss japprezzaw il-kodiċi tal-kondotta u l-patrimonju ta' indikazzjonijiet etiċi internazzjonalment rikonoxxuti u promulgati li huma sinsla ta' korp tal-pulizija li jagħmel ġieħ lil pajjiż, imma jiftakru wkoll li jridu jagħtu kont quddiem Alla fil-kuxjenza tagħhom tal-aġir tagħkom. Mur u għamel hekk int ukoll. Din il-kelma ta' Ġesu hija kelma ta' kuraġġ għal kull wieħed u waħda minnkom. Hija wkoll kelma ta' barka u kelma ta' fiduċja.
Mulej Alla tagħna, fil-mamudija int tajtna l-Ispirtu tiegħek li bih nistgħu ta' bilħaq insejħulek missier. Immexxija minn dan l-Ispirtu nitolbuk missier tilqa' dawn it-talbiet tagħna. Għall-Knisja Universali u l-mexxejja tagħha u daw kollha li għandhom xi forma ta' tmexxija fil-Knisja biex tagħtihom l-Ispirtu Qaddiż tiegħek biex jarfu jmexxuna fit-triq tal-Evanġelu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Żejjen mulej bl-erf u tjubija tiegħek il-mexxejja kollha tagħna u għamel li jfittxu d-dawl tiegħek ħalli jarfu jaqdu dmirijiethom bil-ġustizzja, bl-imħabba u bl-onestà. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-uffiċjali u l-membri kollha tal-Korp tal-Pulizija biex inti tħarrishom mill-perikli tar-ruħ u l-ġisem matul il-qadi ta' dmirijiethom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal bżonnijiet tal-eżiż u l-familjari tal-Pulizija biex il-mulej jiberikhom u jagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-eżiż mejtin b'mod partikolari kollegi tagħna fil-Korp tal-Pulizija u dawk li mietu waqt il-qadi ta' dmirijiethom biex inti mulej tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem u l-faraġġ lil familjari ħajjin tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U Alla ta' dejjem li tista' kollox. Mexxi l-emil tagħna skont ir-rieda tiegħek biex fisem ibnek il-għażiż inkatru l-emejjel tajba tagħna bi Kristu Sidna.
Tolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna ta' Knisja mqassa kollha tiegħek. Ħares mulejn lejn l-offerti li l-Knisja qiegħda tagħmillek hija u titolbok u għamel il-poplu fidil tiegħek jieħu minnhom is-saħħa biex jikber fil-qdusija bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li biħamilt kollox, li jinbattunna bħala Salvatur u Feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwieled minn Marja Verġni. U għatem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis, u fil-passjoni tiegħu fetaħ idej fuq is-salib biex iħorna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġlu l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati bħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla għal-kalċi, reġerat il-ħajr. Tali disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li xerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi.
Għalhekk aħna namlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħoqs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Orodulek ħajra xoxbok tilqana hawn qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħudna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk u għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, mal-Apostli u mal-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħru u nsebħu b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna bħal ma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħlina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għaxek hija s-salta l-qawwa u l-glorja tiegħek. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-apostli tiegħek, nħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Paċi.
danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħennin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejħa.
Jekk jogħġobkom nieħdu l-kotba tal-Qudiesa f'idejna, nibqgħu bil-qiegħda, neħdu l-kotba tal-Qudiesa f'idejna u nsibu paġna 17 biex ngħidu t-talba l-bżonnijiet tal-Pulizija. For our distinguished guests, we would like to invite you to recite the prayer for the police officers, which you can find in the English version of the booklet that we're using on page 19, at the bottom of page 19. Jekk iġobkom it-talba ngħiduha flimkien. O Alla li tista' kollox, is-seta kbira u bla tarf tiegħek iħadnu l-ħolqien kollu. Ħu ħsieb il-pulizija kollha u daw kollha li dmirhom u li jaraw li l-liġi tkun imħarsa. Ħarishom mill-perikli tar-ruħ u l-ġisem huma u jaqdu dmirhom. Tolbuk tgħinhom iżommu t-toroq u l-familji tagħna moħħhom mistrieħ bil-lejl u bin-nar. Inħallu għomlok fi ħsiebek il-ħin kollu għax dmirhom kultant jaf ikun perikolus. Għatihom is-saħħa, l-għajnuna u l-ħila neċessarja fil-ħidma li jkollhom jagħmlu kuljum. Alla maħbub, ħares il dawn l-irġiel u nisa qalbina, ħarsin mis-seta bla tarf tiegħek u għamel li wara li jkunu għamlu dmirhom jerġgħu jingħaqdu qawwija u sħaħ mal-eżies tagħhom. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Fisem l-Aġent Kummissarju Sur Lawrence Kutajjar, l-uffiċjali membri kollha tal-Korp, nixtieq nirringrazzja lilek, Eċċellenza Monsignor Ġisqof, tal-messaġġ li wassaltilna fl-omelija tiegħek f'din l-okkażjoni tal-202 anniversarju mit-twaqqif tal-Korp. Grazzi wkoll lis-saċerdoti konċelebranti li aċċettaw l-istedina tagħna biex jingħaqdu magħna llum. Lilek, Eċċellenza Aġent President tar-Repubblika u l-mistednin distinti, grazzi li onorajtuna bil-preżenza tagħkom. On behalf of the Acting Commissioner, Mr. Lawrence Kutajjar, officers and members of the Corps, I would like to thank His Grace the Archbishop for his homily on this occasion of the 202nd anniversary of the foundation of our police force. Many thanks to the priests who kindly accepted our invitation to join us today. To Your Excellency, the Acting President of the Republic, and all our distinguished guests, our heartfelt thanks for honoring us with your presence today. Nitolbu. Irċivejna mulej id-doni tiegħek, nitolbuk li nersqu sikwit lejn dan is-sagrament biex ikabbar fina l-qawwa s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna.
Il-mulej ma'kom. Ikun imbirek isem il-mulej. Lajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.